Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fi-8:30 dejjem fuq One. Dan ix-xahar fl-Isptar St. Thomas f'Ħall-Qormi bdew isiru medja ta' 8 operazzjonijiet kuljum li qed iħallas għalihom il-Gvern. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fejn spjega kif dan l-isptar privat intażel wara sejħa kompetittiva u ġie firmat kuntratt biex il-Gvern ikun jista' jikri sala tal-operazzjonijiet f'dan l-isptar u 15-il sodda. Il-kururgi tal-Isptar Mater Dei qegħdin jaħdmu f'dan l-isptar kuljum biex pazjenti li qegħdin fuq il-lista tal-istennija tal-Isptar Mater Dei isirulhom l-operazzjonijiet mingħajr ħlas. Il-Kap Eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei, Silja Falzon, spjegat kif l-operazzjonijiet qed isiru mit-tnejn sas-Sibt u għastmat li matul din is-sena se jkunu saru aktar minn 2000 operazzjoni f'dan l-isptar privat. Ix-xogħol li qegħdin nagħmlu hawnhekk ikopri numru ta' interventi ta' speċjalizzazzjonijiet differenti u daw jinkludu l-kirurgija vascular, il-gynae, l-endoskopi, urology, kif ukoll il-kirurġija ġenerali. Ġifieri hawnhekk qegħdin nagħmlu firxa ta' interventi u servizzi speċjalizzati. Fl-ispjega tiegħu dwar il-ħidma li qed issir biex tonqos dejjem aktar l-istennija tan-nies għall-operazzjonijiet, id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn spjega li s-sena l-oħra saru aktar operazzjonijiet minn kemm saru fis-sena ta' qabel il-pandemija, f'ħidma kontinwa biex isiru dawk l-operazzjonijiet li kellhom jiġu posposti fis-sentejn tal-pandemija. Fil-fatt, fl-2019 saru 56,000 operazzjoni, fl-2020 saru 40,500 operazzjoni, fl-2021 saru 5,200 operazzjoni u s-sena l-oħra fl-2022 saru 60,500 operazzjoni. Il-Ministru tas-Saħħa qal ukoll kif minn April li għadda l-operazzjonijiet bdew isiru anke fil-ħdud u fil-festi u fil-fatt f'dan il-perjodu saru 800 operazzjoni. Chris Fearn fakkar ukoll kif aktar tard din is-sena malli jiftaħ iċ-ċentru Vincent Morin f'Raħal ġdid se jkun hemm żewġ swali ġodda tal-operazzjonijiet biex ikomplu jiżdiedu l-interventi li jistgħu jsiru. Il-Gvern huwa obbligat u jibqa' obbligat u dak l-obbligu nerfawh illi jagħti l-aħjar servizz u servizz komplut lill-pazjenti tagħna f'livell ta' eċċellenza, però nieħdu pjaċir illi jkun hawn servizzi illi jkun hawn investiment fil-qasam privat, fil-qasam tas-saħħa biex bekk inkomplu nżidu l-effiċenza, inkomplu nżidu il-mod ta' kif nistgħu naqdu l-pazjenti tagħna mhux biss b'mod eċċellenti ma fi żmien qasir u bekk ikompli jikber is-servizzi li qegħdin nagħtu il-pazjenti Maltin u Għawċin.